Il-Partit Nazzjonalista sostna li ma jafx kemm jiswaw l-istudji li qalli jrid jagħmel fil-lokalitajiet mistoqsi ċaru tont dwar kemm jiswaw dawn l-istudji. Il-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello evidentament ma kienx jaf kemm jiswaw. Qed tgħidu li se tagħmlu studju għal kull lokalità madwar Malta u Għawdex. Kemm se jiġu jiswaw dawn? Iva, irridu naraw li mill-fondi tal-Kunsill Lokali u jekk ma jkunx hemm fondi biżejjed nitolbu lill-Gvern biex jagħti fondi biżejjed lill-Kunsilli Lokali tal-Istudju. Bonello żied jgħid li dawn huma studji li l-Partit Nazzjonalista irid jagħmel iżda nqabad ma jafx li dawn l-istudji fil-lokalitajiet saru diġà kif jixed ritratt ta' studju minnhom. Din mhux l-ewwel darba li l-partit ta' Bernard Grech inqabad bla costings waqt elezzjoni. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali il-programm elettorali inbidel b'diversi verżjonijiet u l-costings tiegħu baqgħu madar imkien bil-kap nazzjonalista jgħid lin-nies li jiddeċidiqu meta jkun il-waqt. Il-costings tagħna joħorġu meta jkun il-waqt. Għaliex aħna niddeċiedu l-istrateġiji tagħna u mhux intom